tagħmel ħaġa li għamlux in-nazzjonisti qabel. Qed nagħmel liġi li hija the Circular Economy Act fejn ir-riċiklaġġ se jiġi llum tassattiv fil-ġimgħat. Meta tgħid tassattiv biex infhmu n-nies. Jieħlu pjenak m'jagħmluhiex. Ġifieri din hija obbligatorju. Obbligatorju. Fejn ir-riċiklaġġ għall-ewwel darba fl-istorja ta' Malta se jiġi ta' bil-fors. Meta titkellem fuq organic, x'inti tgħid? Organic jiġifieri. Rimi ta' ikel, per eżempju. Jiġi separat kif suppost. Ħana ġa nistaqsik mistoqsija biex jiena nagħti żewġ minuti li ġejt nagħti. Il-mistoqsija tiegħi hija di. Jiena nagħżel biex ma nirriċiklax. Inti se tagħmel li meta ma nirriċiklax. Jekk inti ma tirriċiklax, tirċivi ċitazzjoni u teħelmut. Ma dik mhux taxxa. Nota li l-Gvern daru mal-ħajt f'paniku issa ħajamel taxxa fuq il-żibel, fuq l-iskart. Dal-Gvern falla u l-predeċessur tiegħu għaliex ma għawx kampanja edukattiva fejn qegħdin jiġu edukati l-Malti biex jagħmlu riċiklaġġ. Malta fejn tiġi ir-rata ta' riċiklaġġ, it has the worst record. Hija the poorest EU recycling rate. Jiena qed ngħid, m'għandniex inkunu lar, għandna nimmiraw illi nitilgħu il fuq. Tajli isma' ġifieri tista' tajli sal-2013 kollox kien wartu żgħar u kollha qegħdin. Le, nirrikonoxxi li kien hemm sfidi, però ma konna għadd f'din is-sitwazzjoni fejn qegħdin tant il-bot mill-miri tal-Gvern u tal-Unjoni Ewropea. Il-flajex huwa biss 15% li jibqa' jintuża t-toroq u jiġi riċiklat. 2-3% biss tiġi esportat. Permetti li ftit. Ta' tossiku. Permetti li ftit. Il-flajex jintuża t-toroq full stop.